Jien dejjem emment li ssib ħin għal dak li trid u li jekk taħdem jirnexxielek, iżda ma jfissirx li triq hija faċli. Kliem Gianluca Chetcuti, atleta żagħżugħ ta' 21 sena li tkellem ma' News fil-ġimgħa meta l-bord tal-Metzek ħabbar numru ta' riformi proposti fl-eżamijiet tal-matrikola li fosthom hemm rikonoxximent għal dawk munija b'talenti f'dixxiplini sportivi bħal Gianluca. Biex laħaq bejn l-Università u l-isport, iż-żagħżugħ sa bosta ostakli u kellu jagħmel diversi sagrifiċċji, iżda jaf li għalkemm hu irnexxielu hemm min jaqta' qalbu. Li ħajkollhom din l-opportunità ħadkun ta' benefiċċju ħafna fejn huma ħajkollhom is-sapport neċessarju mill-Metzek u minn assoċjazzjoni tal-edukazzjoni biex huma jkunu qed japprezzaw ix-xogħol u dedikazzjoni li għandhom l-istudenti għal extracurricular activities bħall-isports biex huma jkunu jistgħu jtaffu ftit mill-istress tal-istudju imma jkunu sapportjati f'sorta waħda biex jilaħqu mal-attivitajiet rispettivi tagħhom. Gianluca temm l-istudji tiegħu fl-Università fl-aħħar xhur u fl-istess waqt huwa atleta professjonali fl-isparar tal-plattini. Sport li jħodlu medja ta' 7 sigħat taħriġ fil-ġimgħa, flimkien ma' numru ta' sigħat oħra għal taħriġ mentali u fiżiku. Minkejja li tul is-snin sab bilanċ tilef bosta opportunitajiet marbuta mal-isport li jipprattika b'tant imħabba u dedikazzjoni. ċorta kelli għafna momenti fejn kelli nitlef kompetizzjonijiet jew nitlef training biex impatti għal suġġetti oħra dak żgur kien jgħin kieku biex inkun nista' inżomm il-livell f'ċertu kompetizzjonijiet jew inkun nista' nipparteċipa f'ċertu kompetizzjonijiet. Ma kif ukoll kien jgħin biex forsi ntejjeb il-taħriġ mentali u ntejjeb it-taħriġ fiżiku tiegħi. Bħallu taħsibha l-atleta żagħżugħa YAZMIN ZAMMIT STEVENS li ma' News irrikonoxxiet il-progress li sar f'Malta f'dan ir-rigward fl-aħħar snin, b'mod partikolari permezz tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Diġà kellna l-atleti żgħar bin-National Sport School qed jiġu recognized u qed jirnexxilhom jittrenjaw waqt qed jieħdu l-edukazzjoni tagħhom sa low level, però illi issa ħajkunu jistgħu anke wara li joħorġu minn National Sport School ikomplu jikkonċentraw fuq l-edukazzjoni tagħhom imma wkoll fl-isport tagħhom hija importanti immens. YAZMIN tipprattika l-weightlifting fuq bażi full-time fejn tiddedika 8 sigħat kuljum għal dan l-isport. Iżda sa 3 snin ilu kienet tistudja wkoll u kellha kliem ta' kuraġġ għal min jaspira li jsir atleta professjonali fl-istess waqt li jkompli bl-istudji tiegħu. Huwa diffiċli biex you manage your time bejn iż-żewġ affarijiet, però hija possibbli u naħseb jekk taqsam il-ħin tiegħek tajjeb biżżejjed jirnexxielek żgur. It-tnejn qablu li fl-iskola kull sena hija itqal minn ta' qabel u kellhom bosta momenti ta' tieħ il-qalb. Iżda bid-bisim annutaw li din l-iskema se tagħti raġġ ta' dawl lil min ikollu bżonn imbuttatura. Ta' meta sagrifiċċju kelli nċedi f'ċertu affarijiet inċedi l-istudju, ċertu affarijiet kelli nċedi training ġifieri. Ma naf ċert li l-qoddim dal-iskema ħafna żgħażagħ jibbenefikaw minnha. Ħatejn żgur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.